Figuri publikati mill l Nazzjonali tal-Istatistika jindikaw li għattini sena konsekutiva il-Gvern irnexxi jnaqqas id-defiċit. Fil-waqt li fl-aħħar sena tal-Amministrazzjoni preċedenti id-defiċit kien naħa il-figura rekord ta' 362 miljon euro, fl il -e sena ta' Gvern ġdid dan kien tnaqqas għal 263 miljon euro. Is-sena li għaddiet id-defiċit tal-Fond Konsolidat reġgħet tnaqqas u niżel għal 136 miljun euro. Dan ifisser li f il-gvern prezenti naqqas id deficit bi kwazi 230 miljon euro jub terzi -si ta dak li ħallit waraja amministrazzjoni preċedenti. Dan it is għawi seħ min kell il-gvern nefa 435 miljon euro fuq proġetti kapitali u investiment fil-infrastruttura ta' pajizna. Dan huwa 20% aktar mill nefqed fl-aħħar sena tagħha l-amministrazzjoni preċedenti. Zdidet u nefqa fl edukazzjoni bmija b-195 miljon euro. Fistqarija tal-gvern intqallit naqis fil-deficit seħax għax il-gvern holo dinamizmu ġdijt fl ekonomija u għen biex l-ottimizmu f'pajjiżna pajizna laħak livelli rekord. Intqalli grazzi għal-proġetti li wettaq dan il-gvern fan asmin min sentajn f kenna zida fl impiegi mill min li kenna f snin fil-wakt li qat waqa għallan anqas livelli fl istoria Dan wassal biex itħu tal-gvern kiber bizzejet biex għamil tajjeb -yep għazida għawija fl-investiment publiku.